Ġajel ta' Buġa. Ġajel u l-familja tagħha kienu joqogħdu ġo żebbuġa ta' mingħajr għadma. Huma kellhom toqba fis-saqaf għalhekk jekk kienet tkun ix-xemx kienu jħossuhom jinħarqu bi sħana. U jekk kienet tkun ix-xita kien jidħol l-ilma mit-toqba u jixxarbu għasra. Għalhekk l-għada mas-sebħ Ġajel staqsiet lill-missiera: Papà, tista' tirranġa t-togħba tas-saqaf? U hu weġġibha: Iva Ġajel, tajt biex. U hi qaltlu: Ladina. L-għada mas-sebħ Missier Ġajel mar jixtri għaġina tal-pizza minn għand Ġajel Supermarket. Kif wasal lura Missier Ġajel mar ġab is-sellum u waqfu maż-żebbuġa. Kif beda tila, ra li kellu żewġ skaluni mkissrin għalhekk reġa' niżel sabiex flimkien ma' Ġajel imorru jixtru sellum ieħor. Fi triqthom Ġajel u missiera raw kelb bil-ġuħ għalhekk daru lura sabiex imorru jixtrulu xi ħaġa xi jtuh. Ġajel u missiera xtrawlu fliexkun ilma u ġelat. Il-kelb tgħid kemm kien kuntent li kienu ġenerużi u ħasbu fih. Kif il-kelb ħa kollox, Ġajel u missiera komplew fi triqthom. Wara li waslu għand tal-ħanut u l-papà ta' Ġajel għażel sellum, kif ġie biex iħallas ma safx il-kartiera. Ma ndunax li ħadilu raġel pastas. Ftit wara jasal il-kelb bil-kartiera tiegħu f'ħalqu li ħada lura minn għand ir-raġel pastas. Il-papà kien kuntent ħafna. Issa fiż-żebbuġa rranġata kien hemm joqogħdu Ġajel, missiera, omma u oħta u l-kelb li semmewh Pulis.